Rotta da klienti ġri hawnhekk u persuni li assistew għal xi fenomeni partikolari. Għandna xi avviżi. Għandna żewġ affarijiet żgħar. L-ewwel ħaġa nixtieq ħafna u nixtieqhom issegwa din. Hawnhekk inħalluh ma' dak li qed jiġri hawnhekk x'nifhem biha. Ġifieri xi kuntant ikun hawn b'intenzjoni tajba ta' mhux ħażina. Imma pereżempju nqasmu xi karti ta' xi laqat. Ikun aħjar illi dan ma jsirx għaliex. Sabiex meta aħna nistudjaw eżattament ukoll dak li qed jiġri hawn u lej b'liema mod qed jinqeda biex imiss il-qal ta' persuna, tkun ċara li huwa b'dak li qed jiġri hawn u mhux b'laqat oħrajn. Tajjeb, allura napprezzaw ħafna li hawnhekk, jekk forsi xi ħadd jixtieq jafza' dwar xi laqgħa, ma jagħmlux hawnhekk biss jagħmlu f'postijiet oħrajn. Ta' jiġifieri mhux għax għandna xi ħaġa kontra xi laqgħa oħra, xejn minn dan aħna knisja waħda. Però importanti li hawnhekk nirrispettaw dak li jkun qed jiġri u ma daħlux affarijiet oħra. U ħaġa oħra forsi hawn xi nies ġodda meta Angel kien qiegħed idur kif kemm darba qal. Ek skontu l-Madonna tkun għaddija minn fostna, kollu dejjem miftuħin għaliex minnita joħorġu raġġi li huma sinjal tal-grazzi li tkun tittati, jieħdu fil-marki tal-pjagi tiegħu joħorġu minnhom u jgħaddu fuq in-nies. Ġifri s-sinjal huwa l-grazzi li qed tittati anke permezz tiegħu lilna l-kolha hawnhekk preżenti. Nhar l-erba' nintaqgħu fas-soltu hawnhekk u nhar t-erba' fis-seba' kwart, nhar it-tlieta 17. Għanna l-laqgħa tal-mir l-imsida, l-parroċċa tal-imsida fis-seba' nofs. Il-parroċċa tal-imsida fis-seba' nofs nhar it-tlieta. Kull 26 tax-xahar tixtieqna nintaqgħu l-parking area misfel u nittilgħu mixja ta' talb saw fuq il-parking area fejn jipparkjaw il-karozzi hemm misfel. Kull 13 sa Ottubru x'faktar id-deritt ta' Fatima tixtieqna nintaqgħu fuq ukoll fis-seba' kwarta fil-għaxija. Nirringrazzjawkom u lejl it-tajjeb.